Il-medja Taljana u dik internazzjonali rrapportant bi prominenza l-Konferenza Internazzjonali dwar l-Iżvilupp u l-Immigrazzjoni li saret f'Ruma matul il-jum tal-Ħadd li preżenti għaliha kien hemm il-Prim Ministru Malti Roberta Bela. Din il-konferenza li preżenti għaliha kien hemm rappreżentanti ta' qdiet internazzjonali u mixejja tal-istituzzjonijiet Ewropej fejn preżenti kien hemm il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Is-sit tal-aħbarijiet ANSA rrapporta kif il-Prim Ministru Taljan Giorgia Meloni qalet li din il-konferenza se twassal għal dialogu bejn numru ta' pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, fl-Afrika u fil-Golf Arbi li tkun ibbażata fuq rispett. Rapportat ukoll dwar din il-konferenza fl-Italja is-sit Rai. Anki is-sit internazzjonali rrapportaw din il-konferenza bis-sit Euractiv għall-inbniet alleanza biex tindirizza l-isfida tal-migrazzjoni. Intqal li din l-alleanza hija kommessa li se tiġġieled it-traffikar tal-bnedmin waqt li tiżdied il-kooperazzjoni f'temi bħal enerġija rinnovabbli biex tkun miġġielda tibdil fil-klima u biex tajn iċ-ċittadini ta' nazzjonijiet fqar. Is-sit awtorevoli Euronews irrapporta li f'Ruma kien hemm rappreżentanti minn 20 nazzjon u uffiċjali minn organizzazzjonijiet internazzjonali biex jiddiskutu l-isfida tal-migrazzjoni. L-għada li saret din il-konferenza One News kellem ma' deputati laburista Cressida Gallia li akkumpanjat li l-Prim Ministru Roberta Bela e sostniet li l-messaġġ ta' Malta huwa dak li ilu jtenni il-Prim Ministru. Rridu nibqgħu ninvestu anke bħala pajjiżi b'kollaborazzjoni mal-Ewropa kollha, ġifieri bħala Ewropa f'dawn il-pajjiżi li qed issir l-aktar minn aspett ta' oriġini tal-immigrazzjoni sabiex ngħinu n-nies l-aktar vulnerabbli li qed jitilqu minn pajjiżhom u jgħaddu anke mill-Mediterran b'mod perikolus sabiex anke nħeġġuhom imma wkoll il dawn l-istess nies jaraw il-prospetti sbieħ li għandhom anke fil-pajjiżi tagħhom. F'kummenti mal-medja wara din il-konferenza l-Prim Ministru Roberta Bela saħaq favur ħidma bejn pajjiżi ta' oriġini ta' transitu u dawk li huma id-destinazzjoni fl-immigrazzjoni dan biex il-pajjiżi bejniethom ikunu f'punt fejn biżviluppi ekonomiċi sostenibbli il-kwestjoni tal-immigrazzjoni tkun amministrata aħjar.